Inqas minn 24 sija wara t-telfa ta' 4-0 kontra Nashar Lions, il-partitarji Beltin tkellmu ma' TVM News dwar l-aħbar ta' relegazzjoni ta' tim tagħhom għal BOV Challenge League. Wow, il-Beltu 118 sena l-ewwel darba wow. Qatt ma konna hekk aħna. Ġifieri tinsel għall-lob, l-lum dal-coach, għadab dal-coach, pitatab dak il-coach. Ella, sistema ma xemmu. Nħossi daqxej dawn imma insomma dan affarijiet jiġru u għandna ħafna tazzi għandna li ħadd ieħor m'għandux. Nirringrazzjaw il-plejers li kellna tajbin. Għadiki. Għandi qalbi maqsuma għax jiena toqgħod li l-Juventus il-Milan u daw jien mal-Belt biss insomma. Jispeċini ngħidlek illi dis-sena ma kenniex barranin ta' kwalità. Nixbiex man l-ar staġun li kellna. Jalla jitalaw jerġa' m'hemmx tagħmel, darba tlissil papa. Vera, dis-sena jiena Italija ma kenniex tim. Jiġifieri kien hemm timijiet kollha kważi aħjar minna. Għax biex titlef l-ewwel logħba ma' Santa Luċija u da min hemm beda juri l-Maltemp għalija jien. Però ma għadtix dasek bi kbira ma kienx qed jilgħbu tajjeb xejn. Fit-80 sena qatt ma naf li konna hekk. Qatt ma naf li konna da diżastru. Dawn ġbin. Dawn veru. Għana rridu nsibu president forsi ma nafx lejna fil-finanzi u hija ma nistax nikkommenti żjed għax ma nafx minnu t-tort u ma nafx naf l-inħossa xina Belti. Intant fuq Facebook il-partitarji Beltin Valletta FC fans qalu illi dejjem jibqgħu kburin illi huma mill-Belt Valletta. Żidu jgħidu lil partitarji ta' klabb oħrajn illi m'għandhomx grazzja mat-tim tal-Belt u li ddieħku bl-aħbar li Valletta FC ġew relegati illi anke kellhom jgħixu 20 ħajja differenti, it-tim li jżommu miegħu qatt ma se jikseb rebħiet daqs il-Belt.